Il-Gvern laqa b'sodisfazzjon l-impenn u l-parteċipazzjoni tal-Għaqda Studenti tal-Liġi fir-riforma fil-qasam tal-ġustizzja. Wara li l-pubblikazzjoni tal-ewwel rapport tal-Kummissjoni għal riforma holistika fil-qasam tal-ġustizzja immexxija mill-imħallef Emeritus Giovanni Bonello, l-Għaqda Studenti tal-Liġi pubblikat dokument li fi kliem is-Segretarju Parlamentari Owen Bonnici huwa wieħed storiku f'mument importanti ħafna fil-qasam tal-ġustizzja. L-Għaqda Studenti tal-Liġi li tirrappreżenta l-istudenti tal-Università llum tatna il-proposti tagħha għar-riforma fil-qasam tal-ġustizzja. Daw se jingħaqdu ma' sensiela ta' proposti oħrajn li nataw mill-Ġudikatura, mill-Kamra tal-Avukati, mill-Liġi sabiex il-Kummissjoni għar-riforma holistika mexxija mill-imħallef Vanni Bonello fl-aħħar ta' Ottubru tagħti ir-rapport finali tagħha. L-Għaqda Studenti tal-Liġi kontribwixxiet attivament f'rakkomandazzjonijiet fl-oqsma tal-ħatra tal-Ġudikatura fid-dawmien fil-proċeduri tal-qrati li modernizzar fl-operat tal-qorti u anke fl-opportunitajiet għall-istudenti tal-liġi. Biex nibda fil-rigward tal-ħatra tal-appuntament tal-ġudikatura, aħna qed nipproponu illi bħalma hemm master's degree fil-mediation jidħol ukoll jew nkella xi forma ta' degree jew PhD. L-Għaqda Studenti tal-Liġi suġġeriet fost l-oħrajn ta' x'għandu jsir biex jittieħdu l-ħatrijiet fil-ġudikatura għabbażi ta' nies kwalifikati. Bħala eżempju semmet li Franza, Spanja u l-Ġermanja li għandhom kulleġġi fil-ġudikatura. L-Għaqda Studenti suġġeriet ukoll li għandu jiġi inċentivat il-mekkaniżmu tal-medjazzjoni. Dan jgħin biex id-dawmien fil-proċeduri jitnaqsu. L-Għaqda Studenti tal-Liġi proponiet immodernizzar tal-operat tal-qrati permezz ta' sistema kompjuterizzata. Jivri kollok student fejn qed jara iż-żewġ argumenti ta' żewġ partijiet fl-istess ħin jara kif l-imħallef jirnexxielu jiżen iż-żewġ argumenti u joħroġ b'deċiżjoni. Xi ħaġa interessantissima ħafna u anke turi ir-responsabilità kbira tal-ġudikatura. Dan ir-rapport ippreżentat mill-Għaqda Studenti tal-Liġi se jkun analizzat mill-Gvern sabiex sal-aħħar ta' din is-sena jsir it-tibdil neċessarju li hemm bżonn isir fil-qasam tal-ġustizzja.